Il-produzzjoni tal-ħalib mir-raħala lokali matul it-12 xahar li għaddew tal-2024 żdiedet bi 2.5%. Dan ġie nnotat minn Isaac Zara li hu l-manager responsabbli mir-riċerka u l-iżvilupp fil-kumpanija Malta Dairy Products li tipproduċi l-prodotti tal-benna. Lil Zara intervistajnieh dwar id-domanda għall prodotti tal-ħalib u kif din tinbidel mhux l-inqas f'dan iż-żmien ta' festi. Fix-xitwa l-ewwel nett jibda jiżdied il-ħalib, il-baqar jipproduċu iżjed ħalib u l-konsum tal-dairy products in ġenerali jiżdied. Issa fl-im kategoriji l-iktar li jiżdied naraw l-iktar li jiżdiedu fir-riċetti tradizzjonali fejn bħalissa jkun hawn ħafna użu ta' irkotta, ġbejniet, ngħidu aħna fir-riċetti tal-marfa. Din iżieda fid-domanda tirrifletti ruħha wkoll fi prodotti bħal butir u l-krema minħabba id-deżerti sinonimi ma' żmien ta' festi. Minn barra hekk Zara qalilna li d-domanda tal-ħalib ixxaqleb aktar lejn dak li għandu aktar xaħam minħabba li jtellna aktar rawa għal xi xarba sħuna mhux l-inqas bħal cappuccino. Meta imbagħad kien mistoqsi dwar it-tibdiliet fit-tomiet tal-konsumatur fejn jidħlu l-prodotti tal-ħalib, Zara nnota l-qagħda partikolari li għandha l-kumpanija. Il-vantaġġ li għandna li aħna naperaw lokali. Ġifieri qegħdin hemm nifhmu s-suq lokali u naraw eżatt in-nies xi jridu u kull ħaġa li nagħmlu hawnhekk kull pass huwa purament biex nikkuntentaw lin-nies hemm barra. Ġifieri nifhmu lin-nies, nifhmu xi jridu u aħna nsarfuhom kemm fi prodotti, kemm f'servizzi, kemm f'avvenimenti, ġifieri aħna provaw dejjem nagħmlu aħjar nistgħu biex intejbu relazzjoni tagħna mal-konsumatur. Il-manager tal-Malta Dairy Products kompla jisħaq kif din il-kumpanija hija unika fl-Ewropa għax għandha l-kapaċità li toffri ħalib frisk matul is-sena kollha bekk il-prodotti li tissupplixxu superjuri għal prodotti oħrajn fis-suq fejn tidħol it-toma u anke l-valur nutrittiv. Fost l-isfidi li dan is-suq qed jaffaċċja primarjament minħabba li l-konsumaturi jibdel l-għażliet tiegħu skont fliema parti tad-demografija jaqa' hemm dawk uniċi għall kategorija taż-żgħażagħ. Naraw li hemm jagħtu nuqqas ta' importanza fejn jidħol prodott lokali, mhux fejn jidħlu aħna biss bħala ħalib fis-settur kollu. Illi nemmen illi b'edukazzjoni speċjalment meta naraw il-fatti kif huma nistgħu naslu li aħna n-nies hemm barra jifhmu għalfejn il-lokal huwa l-aħjar u ovvjament nilqgħu d-domandi tagħhom. Kif qed nippruvaw nagħmlu bil-prodotti l-ġodda.